Matul il-ġurnata fil-Knisja ta' Ġesu fil-Belt, Valletta, ġie espost il-kurċifiss mirakolus għal-qima tal-pubbliku. Dan il-kurċifiss għandu devozzjoni antika ferm u jiġbed ħafna nies lejn din il-Knisja matul is-sena kollha, partikolarment fi żmien tar-Randan. Matul il-ġurnata ħafna devoti ħadu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet li ġew organizzati. L-Arċisqof Charles Scicluna mexxa l-Qudies tal-10. Imbagħad aktar tard sar ukoll il-Qudies bl-Ingliż. Intant issa jibdew il-preparamenti għall purċissjoni tad-Duluri li ssir eżatt bħallum ġimgħa, ġurnata li tiġi ċċelebrata fil-parroċċi kollha madwar Malta u Għawdex, sabiex imbagħad jilħaq il-qofol tiegħu it-tridu tal-Għid bil-funzjoni tal-ġimgħa l-kbira, Sibt il-Għid u l-Għid il-Kbir, meta l-Knisja Kattolika tfakkar il-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu.